Kiber b'8 darbiet in-numru ta' persuni b'diżabilità li f'perjodu ta' sena sabu xogħol. Dan riżultat ta' miżuri tal-budget għas-sena li għaddiet, fejn fil-waqt li minħaddem persuni b'diżabilità kien inċentivat, min ma osservax il-liġi intalab jagħmel kontribuzzjoni finanzjarja. Sodisfatt bir-riżultati li bdew jinkisbu, ikkummenta wkoll il-Prim Ministru waqt attività politika fir-Rabat. Kemm ilna li daħħalna dan il-programm, issa irnexxina li minn 50 ruħ fis-sena taf kemm tlajna 400 persuna b'diżabilità sabet post tax-xogħol. Il-miżura ġabet fis-seħħ liġi li kienet ħallit fuq l-ixkaffa għal iktar minn 40 sena. Dik li tgħid li kumpaniji fejn hemm 20 ħaddiem jew iktar irrid ikollhom 2% tal-impjegati persuni b'diżabilità. Meta l-Gvern ġie biex jatwa, mhux kollox kien wartu żgħar. Kien hemm min oġġezzjona għalkemm fl-aħħar jiem kien hemm żviluppi importanti. Hemm kwistjonijiet ma' numru ta' employers u il-ġimgħa stess jien intqajt ma' dawn l-employers u nemmen li nistgħu naslu dal-waqt tal-soluzzjoni. Il-mira tal-Gvern hi li jkun hemm min tal-inqas 820 persuna b'diżabilità f'impjeg full-time f'iktar minn 500 kumpanija. Fi kliem il-Prim Ministru Joseph Muscat, din il-miżura qed tagħti d-dinjità li tant tixraq u li għalija għandhom dritt il-persuni b'diżabilità. Aħna b'din ir-riforma rnexxielna noħorġu l-persuni b'diżabilità minn djarhom u nintegrawhom fis-suq tax-xogħol, nagħtuhom id-dinjità li tixirqilhom.